Kif qal il-Prim Ministru f'konferenza tal-aħbarijiet l-għada li ħareġ ir-rapport tal-Awditur Ġenerali, il-jum tal-ħamis ma kienx jum normali għal ħaddiema fid-Dipartiment tal-Artijiet. Wara talba li saret lill kummissarju tal-Pulizija qed tieħdu il-miżuri meħtieġa biex ikun garantit l-ogħla livell ta' sorveljanza u sigurtà mad-dokumenti fil-Berġa tal-Baviera. Il-ħamis filgħodu l-Pulizija daħlu fid-Dipartiment tal-Artijiet biex jassiguraw li dokumenti meħtieġa għall-investigazzjonijiet li jista' jkun hemm brabta ma' ħidmet id-dipartiment ma jiċċaqalqux. Dan wara lejl massess minn żewġ kuntistabbli tal-Pulizija biex ikun hemm serħan il-moħħ li ħadd ma jidħol biex iċċaqlaq imqar karta brabta ma' każi li anke jmorru lura bosta snin. Dan wassal biex il-ħamis filgħodu xi ħaddiema ma setgħux jidħlu jaħdmu bħal f'ġurnata ta' xogħol normali. Fil-fatt kien hemm min għamel xi ħin barra jew fil-bitħa filwaqt li xi oħrajn intbagħtu lejn djarhom. Ħaddiema li tkellimna magħhom spjegawna li għal xi ħinijiet l-uniċi persuni fil-binja kienu l-Pulizija. Dan kollu riżultat tal-azzjoni mħabbra mill-Prim Ministru li għandha tara għal bidla sħiħa fl-awtorità fejn għal perjodu l-ħidma tad-Dipartiment se tkun limitata. Fil-fatt sakemm l-affarijiet ikunu f'posthom twaqfu minnu fih trasferimenti ta' proprjetà immobbli tal-Gvern. Dan però jeskludi trasferimenti skont skemi stabiliti jew diġà aċċettati u trasferimenti meqjusa urġenti se jsiru fejn ġustifikati. Barra minn hekk se jibqgħu jiġu aċċettati ħlasijiet ta' kera u ċnus, verifiki u riċerki dwar proprjetà, reġistrazzjoni ta' proprjetà tal-Gvern u xogħol relatat ma' twettiq ta' proġetti nazzjonali u l-implementazzjoni tal-ftehim bejn Stat u Knisja.